F'intervista mal-Gazzetta Malta Today George Vital Zammit li karigat mill-Partit Nazzjonalista biex jiktiblu l-manifest elettorali li jmiss, kompla bl-attak tal-oppożizzjoni fuq il-ħaddiema Awċin. Mal-ġurnalist James De Bono Vital Zammit sostna li l-gvern qed jieħu l-ħaddiema mill-privat fawdex biex ipoġġihom f'xogħlijiet taċ-ċivil li huma inqas produttivi. Hija importanti li gvern il-tip ta' xogħlijiet illi qed jipprova joħloq ikunu xogħlijiet produttivi fejn mhuwiex qiegħed jieħu il-ħaddiem Malti mill-intrapriża privata, pereżempju speċjalment, biex ipoġġihom f'xogħlijiet inqas produttivi. Tajjeb, din tiġri. Dan qed iwassal skontu biex tiżdied id-domanda l-barranin, iżda tali dikjarazzjoni kompletament bil-kontra ta' analiżi dettaljata li saret miċ-Chief Economist tal-Bank Ċentrali Dr. Aaron Gregg fl-aħħar xhur dwar din l-istess tema. Tali rapport tekniku mal-Bank Ċentrali jisħaq li anke kieku l-gvern naqqas id-domanda l-ħaddiema, l-effett fuq l-ammont ta' ħaddiema barranin kien ikun insinifikanti għax dawn ġew f'pajjiżna minħabba żieda ekonomika qawwija kif ukoll għax il-ħaddiema żgħażagħ Maltin qed imorru għall-impjiegi li jħallsu aktar. Id-dikjarazzjoni ta' Vital Zammit komplet iżżid il-pressjoni fuq il-ħaddiema Awċin, speċjalment fid-dawl il-ħassib nazzjonalista bħalissa jikteb miżuri li se jieħu l-Partit Nazzjonalista jekk jiġi elett, inkluż fuq is-settur pubbliku fuq il-Gżira Awċija. Dan jingħad mal-mistoqsija parlamentari tad-deputata nazzjonalista Graziella Tartprevi li staqsit lill-Prim Ministru x'passi se jieħu fuq ħaddiema Awċin taċ-ċivil li skonta jitilqu mix-xogħol fl-10 ta' filgħodu. Domanda li ħatem Beppe Fenekadami Kevin Kassar ukoll sostna li jivalida. Tartprevi mhux talli martiraċċi talba tagħha iżda komplit tiġġustifika investigazzjoni fuq il-ħaddiema Awċin bħala għodda pożittiva. Sa dan it-tant flok ħareġ jiddefendi l-ħaddiema Awċin tas-settur pubbliku l-kap nazzjonalista Rixborg ħatar lil Karola Akulina biex ikun il-kellim fuq l-effiċjenza tas-settur pubbliku. Akulina li hu l-wiċċ ewlieni tal-fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista u kollu hu Robert Akulina, il-moħħ tal-Għaqda Repubblika li kemm il-darba attakkat il-ħaddiema tas-settur pubbliku anke fetħet diversi inkjesti kontrihom. Esponenti fil-Partit Nazzjonalisti ilhom isostnu l-ħaddiema tal-Gvern f'għawdex huma problema. Dawn jinkludu lid-deputat Chris Sajd li Rixborg ukoll għadu kif reġa' ħatru bħala kelliem għal għawdex u l-eks kap Adrian Delija. Bil-maqlub għal dawn il-kurrenti estremi nazzjonalisti kemm il-Prim Ministru Roberta Bera kif ukoll il-Ministru għal għawdex Clint Camilleri kienu ċari fid-diviża tagħhom tal-ħaddiema tas-settur pubbliku f'Għawdex. Magħhom ingħaqdet ukoll il-General Workers Union li talbet biex ma jibqax jintefa' delli kraħ fuq dawn il-ħaddiem essenzjali.